Il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinza Zoppard għall il manifest elettorali tal-Partit Laburista u kapitlu importanti fl-istorja ta' pajizna. Weġibna għas-sejħa ta' Joseph Muscat. Inna f movement Bdejna triq li naħtu direzzjoni ġdida li l-pajizna. Il-triq il-qoddim fassalnija fl-imkien. Issa jmiss li morru qoddim il-poplu malti u unitolbuħ il-fiduċja. Fid-diskors tiegħu Stefan Zrinzo Zoppar ditkellem dwar dak il sab war dan il-manifest elettorali il ħammix xeta tliet snin. Proċess li ma kienx faċli iżda l ħalla l frott Proċess li matullu l-Partit Laburista l-ewwel darba fl-istorja tiegħu laqa' kongress politiku li minnu ħarġu il linja gwida. F'dawn it-tliet snin għal Zrinzo Zoppardi, il-Partit Laburista ħadem ma dawk kollha li jħossu l-ħtieġa li jkunu protagonisti fil-bidla fid-direzzjoni li għandu bżonn pajjiżna inkluz dawk li l-esti juħol u xol f'pajizna. Aċdan u għal-moviment favur ix xol f'pajizna, xol il-li għati dinjeta l-pajizna li, li kattar il ġit li meċina il-koll il-qoddim soċċessi li dejjem jikbru. Il-segretarja tal ezekutiv tal-Partit Laburista Lidija Bela għalet li dan il-manifesti rifletti l il proposti il-li ġej minn setturi varji tas-soċjetà. U għawnu l-manifest elettorali tħana manifest li jahna gburin biħ. Malta, ta'na, il kol Kelme dwar il-vizjoni ta' gvern li fost l sejsa fuq il pjanal l ġenerazzjoni tal-enerġija mill-gas u parteċipazzjoni aktar għawija ta' nissa fuq il-posta Semmit li l-proposti tal-Partit Laburista u maċxida tal-aqal u s-serjeta. Għalix aħna partit organizzat, organizzati salan għazdettal, nafu in najdu, nafu in namlu, nafu x'se nagħmlu ġurnata b'ġurnata, aħseb wara senatu lil dan il-pajjiż jekk inkunu fil-gvern. Karmenu vella saħaq li dan il-manifest mhux tal-Partit Laburista, iżda ta' kulħadd. Għax il-manifestana mhux tal-Partit tal leber il-manifestana tas-soċjetà ċivili Maltija u Għawċija kolla kemi. Il-perit Karmenovella Ovella għalli dan il-manifestu għam sejjes fuq tlet pilastri. Aħna ridu naslu f-pozizjoni fejn ridu nġibu f-dan il pajis stabilita finanzjarja fejn ridu nġibu f'dan dan il pajis ekonomija b u fejn ridu nġibu f'dan dan il pajis soċjeta ġusta biex minn dak il-ġit illi qiegħed jinqasam, illi qiegħed jinħoloq, jaqsam minnu kulħadd. Gvern ġdiet ikabbar il kompetitività inaqqas l-ispejjeż jew l efficienza inaqqas l burokrazija u jkattar l-investiment. Għal il-Perit Karmenovella, ġdiet il-korruzzjoni u l-inġustizzi fil-waqt li jipproteġġi l-ambjent tal ġenerazzjoni ta' gvern ġdid saħaq Karmen Novella ibiddel id-direzzjoni għaliex id-deċiżjonijiet jibdew jittieħdu bit-trasparenza, bil-kontabilità u bil-laqal.